Minkejja d-deċiżjoni ċara mill-qorti jibqa' evidenti li l-Partit Laburista m'għandux l-intenzjoni jiskuża ruħu mal-eks Ministru Nazzjonalista Giovanna De Bono u żewġ ġatoni li fl-aħħar snin kienu wkoll vittmi ta' attakki politiċi inventati mill-Partit Laburista u l-midja tiegħu. Kif kienu deħlin għall-laqgħa tal-Kabinet f'Kastilja, NetNews staqsa lill-att ta' ministri jekk jaħsbux li wasal iż-żmien li l-Partit Laburista jitlob apoloġija lil Koppja De Bono. Iżda minkejja d-deċiżjoni tal-qorti li liberat lil Tony De Bono minn kull akkuża, il-wib tal-grupp parlamentari Glenn Bedingfield baqa' jiġġustifika l-attakki inventati billi qal li l-qorti ma qalitx li m'hemmx provi. Il-qorti qalet m'hemmx provi suffiċjenti, ma qalitx m'hemmx provi. Anke l-Ministru José Herrera prova jiġġustifika l-attakki politiċi li saru mill-Partit Laburista u l-midja tiegħu billi qal li min qiegħed fil-ħajja pubblika u jitressaq il-qorti bil-fors li joħloq is-sensazzjonaliżmu. Fil-verità, min qiegħed fil-ħajja pubblika u jitressaq il-qorti se jikkrea ftit sensazzjonaliżmu. Min-naħa tiegħu minkejja li l-qorti liberat lil Tony De Bono, is-Segretarju Parlamentari Alex Muscat saħansitra qal li hu r-raġel tal-eks Ministru Nazzjonalista li għandu jitlob apoloġija. Ma taħsibx li aħjar tkun ir-raġel ta' Giovanna De Bono stess li jitlob apoloġija għal dak li jagħmel? Membri oħrajn tal-Kabinet għażlu li jaħarbu milli jkunu ċari. Aħna bħala Partit Laburista ovvjament nirrispettaw id-deċiżjoni tal-qorti. Ma xortatkom ma tlabtix apoloġija. Naħseb il-fatt li qegħdin nirrispettaw id-deċiżjoni tal-qorti tfisser ħafna. Ħadd titolbu apoloġija almenu. Salu li għarja, sinċerament. Al kontrarju, Ministru Awċi ieħor Clint Camilleri appena staqsejnieh ħaffef il-pass u baqa' sejjer. Bħala Awċi, il-Ministru il-Giovanna De Bono titlob apoloġija. U bħas-soltu, il-Ministru Michael Farrugia tkun xi tkun il-mistoqsija li nagħmlulu jirrepeti dejjem l-istess risposta. Ministru Bonġu. Naħdmu ħanamlu ġiet il-poplu Malti Awċi. U l-Giovanna De Bono titolbu apoloġija. Simon Kassar, NetNews.